Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo ġie appuntat teżorier tal-Partit Nazzjonalista. Dan wara li l-Partit Nazzjonalista mmexxi mill-Kap Nazzjonalista Adrian Delija falla milli jsib persuna biex timla din il-kariga importanti. Kienet il-Gazzetta Malta Today l-ġimgħa wara nofsinhar żvelat li kien l-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li għarraf lid-deputati nazzjonalisti bil-ħatra ta' Arrigo f'din il-kariga li kienet ilha battala għal bosta xhur. Dan wara li l-Partit Nazzjonalista baqa' jsiba bitqila biex isib bniedem li uffiċjalment kien lest jidħol għal kariga ta' teżorier. Il-Gazzetta rapportat li l-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista qal li d-deputati tiegħu li ltaqa' ma' bosta ostakli biex isib bniedem li kien lest jieħu responsabilità tal-finanzi tal-Partit Nazzjonalista li kif inhu sigriet magħruf jinsabu f'qagħda mwera b'miljuni ta' euro f'dejn. Saħansitra Arrigo se jidħol f'din il-kariga wara li l-Partit Nazzjonalista kien ilu xhur jipprova jikkonvinċi lil xi ħadd bil-messaġġ ikun li ma kellhomx għax jitabbew bir-responsabilità dan għax ix-xogħol seta' jagħmlu ħadd ieħor. Iżda dan ukoll ma kkonvinċa lil ħadd għax jafu li llum ftit tista' tkun teżorier tad-der dan għax il-liġi tal-finanzjament tal-partiti titfa' pis fuq il-bniedem li jokkupa din il-kariga fejn fost oħrajn f'każ ta' ksur tal-liġi hemm sanzjonijiet fuq it-teżorier. Il-Partit Nazzjonalista spiċċa bla teżorier wara r-reżenja ta' Antoine Zammit f'Settembru li għadda. Zammit ma kellu ebda esperjenza fil-fatt dan fil-kariga mill-Milizza San Stefnu għax ir-reżenja xahar biss wara l-inħatar. Sorsi kienu spjegaw li Zammit ma kienx tal-qata iżda Delija ma kellux għażla oħra. Zammit spiċċa umiljat wara li mar jitlob parir fuq il-banking fi grupp ristret għan-nazzjonalisti fuq Facebook. F'dan il-kuntest il-fazzjoni ta' Busuttil kienet diġà bdiet turi dubji kbar dwar il-ħiliet fil-finanzi ta' Zammit biex jipprova jfejjaq is-sitwazzjoni finanzjarja mwera li jinsab fiha il-Partit Nazzjonalista. Zammit irreżenja wara l-One News kixef kif kien tella filmati fuq YouTube wara li l-kaxxa li tipprovdi xandir illegali ta' luf kbar ta' stazzjonijiet waqfet turi l-films pornografiċi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.